fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-mħabba tal-Alla l-Missier l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum qegħdin niċċelebraw tifkira sabiħa tal-Madonna li il-Papa il-Beato Pawlu VI iddikjara li Marija, anzi konferma Marija hija ġbija tal-Knisja u il-Knisja. U il-Papa Franċesku daħħal din il-festa bħala memorja, jiġifieri biex niċċelebrawha, it-tnejn ta' wara lejt il-50. Il-bieħ iċċelebra nistgħu ngħidu it-twelid tal-Knisja, meta l-Ispiritu Santu ta' dik il-qawwa l-Apostli biex ixandru il-Kristu il-xost. U llum għandna omna li turina minnu Ġesu u għandna wkoll ġbija fit-triq tagħna biex narfu l-mulej. Ejjew niċċelebru l-qudisa kif jixtraq billi nħallu l-qalbna u moħħna jiġu mdawlin mill-erf tal-kelma li nisimgħu. U għan-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra. Nistqall Alla li jista' kollox u lilkom hu li jingħaddi b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin u billi ħallejt birjieti tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġi lill-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħen għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Il-udissa din nofruha għal Karmi Grima. Nitolbu. U Alla bħala ġbija l-aktar safja tas-seta u t-tiba tiegħek tiddi fil-Knisja il-Verġni Marija, l-aqwa u l-isbaħ frott tal-fidwa. Għamel li l-poplu tiegħek fil-mixi tiegħu f'din id-dinja dejjem iħares lejn il-Verġni Marija, ħajaraf jimxi sewwa wara Kristu sakemm jasal għal dik il-milja tal-glorja li bil-ferħ kollu qiegħed illum jagħti ġeħ lill-Verġni Marija. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarjem il-ktib tal-Atti tal-Apostli. Wara li Ġesu tal-assema, l-Apostli reġgħu lura lejn Ġerusalem mill-għolja msejħa taż-Żebbuġ li jilbogħod mill-belt daqs mixja tas-Sibt, jiġifieri xi nofs mil. X'indaħlu l-belt telgħu fil-kamra ta' fuq tad-dar fejn kienu joqogħdu. Huma kienu Pietru u Ġwanni, Ġagbu u Indri, Filippu u Tomas, Bartilmew u Mattew, Ġagbu bin Alfew u Xmun jgħidulu l-imħeġġeġ u Ġuda ta' Ġagbu. U l-koll qalb waħda kienu jitolbu flimkien ma' xi nies u ma' Marija Ġesu u ma' qrabatu. Il-kelma tal-mulej. Ħaj lill-Alla. Ħwejjeż sbieħ u jgħid fuqek qobel ta' Alla. Ħwejjeż sbieħ u jgħid fuqek qobel ta' Alla. Il-mulej bena l-Sijon fuq l-għoljiet imqazza u jħobb il-bibin tagħha aktar mill-lamajjar kollha ta' Ġakob. Ħwejjeż sbieħ u jgħid fuqek qobel ta' Alla. Qobel ta' Alla, ħwejjeġ sbieħ u jgħid fuqek u għal Sijon jingħad il-koll
il-wieħed u l-ieħor twildu fija. U Alla fl-għoli innifsu iwettaqa f'posta. Ħwejjeġ sbieħ u jgħid fuqek u belt ta' Alla. Jikteb il-mulej fil-ktib tal-popli. Dan twilet hemm u jannu huma u jisnu dawk kollha li jagħmlu fik. Ħwejjeġ sbieħ jgħid fuqek u belt ta' Alla. Inqumu għal-kelma tal-Evanġelju. Alleluja. Alleluja. U Verġni mbirka li nissilt il-mulej, ħinja tal-Knisja, li tqawwi fina l-Ispirtu ta' ibnek Ġesu Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien kien hemm wifqa ħdejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu li kien iħobb wifqa ħdejh, qal lill-ommu: Mara, hemm ibnek. Imbagħad qal id-dixxiplu: hemm hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. Il-kelma tal-mulej. Kemm għandna devozzjoni kbira lejn il-Madonna u tassew kbir. U llum għandna żewġ titoli kif nistgħu narfu li Marija hija qrib tagħna għax hija omna u hija ġbija tal-Knisja. Aħna għandna talba illi sikwit kull wieħed u waħda minna ngħidu lill-Madonna, speċjalment momenti partikolari f'ħajjitna, momenti sbieħ, momenti ta' diffikultà, forsi ta' diżorjentament, ta' konfużjoni sta' jkollna fil-moħħ. U ngħidu lill-Madonna: Marija, urini li jint ommi. U l-Madonna għax hija qrib tagħna turina dan. Imma tgħidilna wkoll: urini li jint ibnek, li jint ibni. Il-ħajja tagħna fid-devozzjoni lejn il-Madonna li hija kbira minn dejjem kienet hekk mill-bidunet tal-Knisja. U wieħed l-ikbar titlu li nistgħu nagħtu l-Madonna hija Marija Om Alla. Din l-ikbar titlu li għandha Marija. Però wara jiġu dawn iż-żewġ titli li qegħdin niċċelebraw illum. Għaliex nibdew kif Marija hija ġbija tal-Knisja, ġbija tal-ħajja nisranija. Smajna fl-ewwel qari l-esperjenza tal-ewwel komunità. Kien hemm l-Apostli, kien hemm xi nisa fosthom Om Ġesu Marija illi kienu jitolbu flimkien. Kemm kienu jitolbu u jistennew id-don tal-Ispirtu Santu f'jum il-Pentekoste. U mbagħad komplew ukoll din l-esperjenza bħala komunità nisranija, bħala Knisja. U Marija għamlet din l-esperjenza illi wara il-Pentekoste Marija kienet tieħu sem attiv fil-ħajja tal-komunità. Għaliex insejħula ġbija tal-Knisja? Għaliex il-bidu tal-istorja ta' Marija hija dik it-tħabbira tal-Anġlu li għalila insa tkun Omm Alla. Ovvjament anke hemmhekk ma tistax kienet tifhem xi tfisser Omm Alla. Però bil-fiduċja
qalet hawn jien ikun minni skont kelmtek. U dik il-kelma twettqet propju taħt is-salib għax hemmhekk twildet il-maternità ta' Marija kif issir fit-tbatija meta twellet it-tarbija tagħha. U hemmhekk it-tbatija ta' Marija marbuta ma' tbatija ta' Ġesu fuq is-salib, hemmhekk twildet il-Knisja. U mbagħad ġiet is-siġillat ikkonsagrata bħala Knisja meta l-Apostli irċevew id-don tal-Ispiritu Santu. Ekku, dik il-mixċa ta' Marija mill-liva li qalet lill-Anġlu dik il-fiduċja personali fil-pjantalla u mbagħad aċċettat ukoll il-missjoni tagħha bħala taħt is-salib. Ara hawn u ibnek. Hemmhekk Marija saret U x'għamel Ġwann jgħidilna l-Vanġelu? U ħada għandu. Jiġifieri baqa' iqis Marija bħala Jiena ċerti li ħafna minna hawnhekk preżenti anke dawk li huma qudiem magħna bil-mezzi soċjali kemm forsi sperimentajna ta' verament li Marija hija omna. Għax ġejna hawnhekk jew nitolbuha l-għajnuna bħala jew inkella nirringrazzjawha għax Marija uritna li hija verament Alla. U x'hemm miżbaħ milli tgħidilha grazzi, meta tgħidilha ma, tgħidilha ommi. Imma kemm tkun isbaħ mbagħad jekk aħna ngħixu bħala ulida dik li nwettqu il-kelma tagħna. Għax fl-aħħar mill-aħħar bħala insara x'nagħmlu biex inwettqu l-pjan ta' Alla kemm meta nifhmuh u kemm meta jkun diffiċli li tifhem x'irid minna Alla. Imma Alla dak li jitlobna dejjem għall-ġid tagħna. Hekk għamel ma' Marija, hekk għamel u għadu jagħmel magħna l-insara bħala Knisja. Allura fiduċja bħala uliet nirrikorru għand il-Madonna omna, ċerti li hija qrib tagħna. Kif bdiet id-devozzjoni hawnhekk f'dan is-santwarju ta' Pinu? Ejja qaltilha l-Madonna lil Karmni Grima. Waħna mhux ukoll dolodu ġejna hawnhekk u kemm il-darba niġu nitolbu lil Marija biex fil-mixja tagħna inkunu qegħdin ukoll obbedjenti inwettqu il-pjan tagħha, il-kelma tagħha. Għax aħna maħniex perfetti, maħniex qaddisin, imma imsejħa biex nimxu wara Ġesu bl-eżempju u bl-interċessjoni ta' Marija. Għax Marija hija omna u fl-istess ħin hija ġbija ta' nisrani matur fil-fidi. U matur fil-fidi jfisser fedeltà totali fil-pjan ta' Alla. Għalax nafdaw f'Alla? Għax ħobna. U dak li jitlobna anke b'diffikultà dejjem taġid għalina. Għalhekk ejjew illum irroddu ħajr lill-Alla li Kristu is-Salvatur tagħna tagħna lill-ommu bħala omna, tagħna lill-ommu wkoll bħala il-modell ta' ħajja nisranija. U bekk id-devozzjoni tagħna trid wassalna għand Ġesu biex nimxu fuq il-passi tiegħu. U dan jien ċert illi nesperjenzaw din il-ħnina u l-mħabba kbira li jien Mulej għandu għalina. Irroddu ħajr lill-Mulej ta' dawn it-talbiet li bil-qima u b'devozzjoni irresqu lejn Ġesu. Mulej Ġesu, irroddulek ħajr għax ridt lill-ommok Marija tieqaf mal-Knisja sa mill-bidu tagħha. Għat-talb tagħha qaddes il-Knisja tiegħek u wettaqa bil-grazzi tiegħek.
nitolbu. Mulej Ġesu, Ommok Marija kienet tos qalba kull ma kienet tara u tisma' fuqek. Għamel li l-ġus kollha tal-art, speċjalment il-kapijiet tan-nazzjonijiet, biex jarfu li l-missjoni tagħhom hija li jissalvagwardjaw id-dinjità, il-libertà ta' kull persuna, ħalli huma wkoll jilqgħu il-kelma tiegħek u jożżuha nitolbu. Mulej Ġesu, int li rid Ommok Marija ħdejn is-salib tissieħeb miegħek fit-tiġrib tal-passjoni tiegħek. Bit-talb tagħha farraġ u qawwi qalb kull min jinsab imġarraf fil-hemm tan-niket, tat-tbatija u ta' konfużjoni biex il-erf tal-kelma tiegħek tasal fil-qalb u l-moħħ ta' dawn ħutna nitolbu. Mulej Ġesu, Ommok fiċċet tagħmel dejjem ir-rida tal-Missier. Għenna nitalmu minna nagħmlu dejjem ir-rida tiegħek nitolbu. Naqdu flimkien f'armonija kristjana l-intenzjonijiet tagħna tagħkom preżenti f'dan is-santwarju ta' dawk id-divoti tal-Madonna ta' Pini mxerdin mad-dinja biex il-kol flimkien nistqarru Marija intomna u għatina grazzja li niruk li aħna ulidek nitolbu. Permettu li bħas-soltu talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, il Signore ci ha dato sua madre come la nostra madre. Ci ha dato anche lei come immagine matura della vita cristiana. Donaci la grazia del tuo Spirito perché possiamo riconoscere sempre Maria che è Madre nostra in ogni circostanza della vita e perché avremo anche il coraggio di mettere in pratica la parola che il Signore ci indica ogni giorno nella liturgia. Preghiamo. Nitolbu. Il-res ukoll it-tal personali tagħna. Mulej, Iben Alla l-ħaj, għat-talb tal-Verġi Marija Ommok u xbija tagħna, eħlisna minn kull deni ta' issa u għalli ġej, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitej tajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek. Frotta l-art u xogħol il-bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitej tajtna dan l-imbit li qegħdin nofrulek. Frotta d-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jisralina ix-xorb tar-ruħ. Naddaf li mulej. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Naddafna mulej l-offerta li qegħdin nagħmlulek f'ismek u tagħmel il-Knisja tiegħek minn jum għal ieħor dejjem aktar issir tixbaħ lil Kristu b'dak ix-xbieħ li tara u tfaħħar l-om glorjusa tiegħek u li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna l-fuq. Niżukħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieret ta' sew mulej Missier Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġid tas-salvazzjoni tagħna,
li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irroddulek ħajr. Int fil-Verġi Mqazza Marija taħt il-Knisja tiegħek ġbija l-aktar safja, ta' dmir tagħha ta' Om u ta' glorja li jagħti kollha. F'Marija il-Knisja tara Verġi magħrufa għal fidi sħiħa tagħha, tara rusa marbuta brabta ta' mħabba li ma tinħal qatt ma' Kristu għarus tagħha u sieħeb miegħu fil-passjoni tiegħu. Tara Om li nislet il-liben taħt id-del tal-Ispirtu Santu, kollha ħerqana għal ġid tal-bnedmin kollha. Tara Sultana imżejna b'ġawra tal-virtù, libsa x-xemx u l-kuruna tal-kwikeb fuq rasa, imsieħba għal dejjem fil-glorja ta' Sida. Beħ il-tajja kollha tal-anġli, ferħana fost għal dejjem qudiemek, ijum l-kobor tiegħek u fl-imkien tagħhom ilqa li tolbuk it-tifrir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek Qaddis, Qaddis, Mulej Alla tal-eżerċiti, smawet u l-art u lija bil-glorja tiegħek. Nbierek minn ġej fis-sem il-Mulej u sanna fil-oli ta' smawet. Qaddis ta' sewint Mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex nirrajh jibati ħal-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal-id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġerat il-ħajr, tal-id-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xxerret għalik huwa l-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mettijek Mulej. Għalek aħna unamlu dam tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek Mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħaj, għax oġbok tilqana hawn qudiemek biex naqduk. Miċċa kontani tolbu, l-Ispirtu Santi għadna f'ġisem wieħed li jinna nieħdu sehem il-ġisem id-dem ta' Kristu. Ftakar Mulej fi Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaha fl-imħabba flimkien mal-Papa Lijun, mal-Isqof Anton, mal-Ministru u l-poplu li jint ksibt għalik. Ftakar fħutna u qrabatna u benefatturi li raqdu bit-tama tal-qawmin. Daħħal il-mejtin kollha quddiemek fid-dar tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, mal-Apostli, San Ġusepp, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nberkuk bil-Kristu Sidna. Bi-Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla huwa missielna, tagħna wkoll l-ommu bħala omna, ejjew bħala ulet Alla u ulet Marija nitolbu flimkien biex inwettqu dak li jrid Alla kemm fis-sema u kemm fl-ard. Ninaqdu maħutna fil-ġenna u nitolbu. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
يكون اللي تريد انت كيف السماء يدفلات. خبزنا ta' kuljum għatina llum. Aħfir lna ddubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fid-diġġej iżda ħrisna mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom islem, natikom islem tiegħi. La tħares lejn id-nubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslemu laqda li int trid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikunu jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi l-nubet tad-dinja ħaruf Alla li tneħħi l-nubet tad-dinja. Danu Ġesu, Ibn Alla u Ibn Marja. Ħejjin aħna il-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal-ħajja ta' dejjem. Minni kulu danġiesi U Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba, nitolbu. Għamel mulej li l-Knisja tiegħek imwettqa bil-qawwa tas-sagrament tal-Ewkaristija li ċċelebrajna, tħaffef timxi l-qudiem fit-triq tal-Vanġelu sa ma tasal għad-der ħinja tasliem li ġa qiegħda tgawdi għal dejjem il-Verġi Marija għaddejja xkejkna tiegħek bi Kristu Sidna. Qabel ma nirċievu l-barka tal-aħħar ejjew nerġgħu li naqdu ma' xulxin, ma' dawk li din ifeguna, speċjalment ma' dawk li tolbuna
biex nitolbu għalihom bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu. Aħna ċerti illi iktar ma nħossuna u let Marija, iktar nikorru lejja bil-fer u fiduċja kbira. Għax l-om qatt ma tirrifjuta li tagħmel il-ġid u tħobb lill-bina, u anki aħna ejjew nħossuna maħbubin minn din l-om. U bil-qalb ninaqdu u ngħidu it-tlieta f'għamelt il-Madonna li hija stess talbitna li ngħidu hawnhekk permezz ta' Carmine Grima. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarsek dejjem fil. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba li kulħadd. Lekom Alla.